kienu l-inizjattivi tal-Prim-Ministru Joseph Muscat li waslu biex pajjiżi ġirien tagħna bħalma huma l-Italja u l-Greċja jingħaqdu fi sforz wieħed biex jassiguraw li l-kwistjoni tal-immigrazzjoni tingħata għarfien xieraq waqt il-laqgħa tal-Kunsill Ewropew. Mhux biss imma f'tentattivi diplomatiċi l-pajjiżi Mediterrani irnexxielhom ukoll jikkonvinċu 15-il stat membru ieħor fosthom l-Awstrija u l-Kroazja biex jagħtu appoġġ lejn it-talba ta' Malta biex l-Unjoni Ewropea tgħaddi għal azzjonijiet konkreti fir-rigward tal-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru qal in-negozjati li kienu għaddejjin ma kinux faċli imma kien sodisfatt illi fl-aħħar mill-aħħar il-Kunsill Ewropew wasal għal konklużjoni li sa Diċembru li ġej għandhom jittieħdu deċiżjonijiet ta' operazzjoni. Dan meta fil-bidu tas-summit kien hemm minpropona li l-kwistjoni tal-immigrazzjoni tiġi diskussa f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Until next December, when in December it is said that we will take operational decisions. And I believe it's the first time that Council has agreed on a very clear timeline on what needs to be done. Thank you. Are you happy with that decision? I will be happy when I see the action. Until now the words are promising. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li issa l-Kunsill Ewropew qed jitkellem dwar is-salvataġġ ta' persuni f'riski imminenti u l-prevenzjoni tal-immigrazzjoni kif ukoll kif għandha tingħata għajnuna l-pajjiżi minn fejn joriġinaw l-immigranti. L-abbozz t'idea timressaq fil-Kunsill Ewropew jitratta wkoll l-hekk imsejħa Return Policy li permezz tagħha persuni li ma jinatawx id-dritt tal-ażil ma jitħallewx fil-pajjiż li jkunu emigraw fih. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Aġenzija Frontex għandha tkun effettiva f'xogħla u tgħin fir-ripatriazzjoni ta' dawk li ċaħtu mid-dritt tal-ażil. Huwa tkellem ukoll dwar kif qed tiżvolġi l-immigrazzjoni minħabba l-qagħda fis-Sirja u kif għandu jkun hemm ftehim ma' pajjiżi li minnhom jgħaddu l-emigranti bħal mija l-Libja. Dan mistenni li jkun diskuss fis-summit li se jsir f'April bejn pajjiżi Afrikani u dawk mill-Unjoni Ewropea. Wara l-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li ntemmet il-ġimgħa filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat għamilha ċara li pajjiżna kien lest jieħu kull azzjoni neċessarja biex jipproteġi l-interess nazzjonali kemm il-darba sa Diċembru li ġej l-Unjoni Ewropea ma tasalx fi qbil dwar pjantazzjoni kontra l-immigrazzjoni illegali.